Kemm ilhom jiffurmaw parti mill-grupp Volkswagen issa tħadu vantaġġ mill-fatt li waqt li qed jużaw l-underpinnings tal-Volkswagen per każu is-Seat Leon li ħanitkellmu fuq għalhom ibbażata totalment fuq il-Golf il-ġdid. Biss żammu styling cues li huma differenti, forsi daqsxejn iktar aggressivi u sportivi, u għal xi wħud jappellaw iktar. Din hija t-tielet ġenerazzjoni tal-Leon u hemm tliet verżjonijiet. L-ST jew l-Sport Tourer, verżjoni Station Wagon li waslet biex tiġi Malta, il-5-door regolari u mbagħad l-SC jew Sports Coupe, il-verżjoni 3-door bħala trim level qed inħarsu wkoll lejn l-FR li hija l-iktar verżjoni sportiva u ovvjament l-iktar waħda li tixraq fuq din il-karozza. Għandek il-faċċata tal-karozza li hija aggressiva, il-grill slim imma mbagħad għandek air intake kbir ħafna u taħt ħalli jagħti dak l-aċċent ta' sportività. Il-headlamps f'dan il-każ mhumiex LEDs imma ovvjament hemm l-option u għandek il-fog lights li għandhom il-cornering function. Dan ifisser li meta ddawwar l-steering wheel jump, il-fog lights ta' dik il-jump jixal biex jilluminalek id-direzzjoni fejn ħad tkun miexi. L-styling huwa ddominat minn numru ta' risi hawnhekk fuq il-bonnet u anke mal-ġemp tal-karozza livelli differenti li vera joħorġu dak l-styling uniku u sportiv tal-karozza. Interessanti u partikolari ħafna ix-xejp tal-mirja ta' din il-karozza li incidentalment tista' tifoldjhom minn ġewwa elettronikament u oġobni il-fanal ta' wara li huwa LED u għandu styling verament sabiħ li jkompli jaċċenna l-isportività ta' din il-karozza. Hawn fuq għandna sunroof li huwa optional extra u panoramic roof imma mbagħad ovvjament jinfetaħ ukoll. Huwa ovvju l-kompromess li wieħed jagħmel meta jixtri karozza 3-door li jkollu styling ferm isbaħ biss prattiċità inqas minn karozza 5-door. Hawnhekk il-konsolazzjoni hija li l-luggage space fil-Leon SC huwa ta' daqs raġonevoli. Sforz kbir mingħand is-Seat biex jimpressjonaw fuq ġewwa, fil-fatt għandek styling li huwa minimalist, għandek verament ftit oġġetti ma kollox ippożizzjonat perfettament. L-FR trim jiġi iswed biss l-istess, l-użu ta' plastik su materjali huma tal-ifjen kwalità u anke għandek ċertu touches bħal l-steering wheel, is-seats li huma bucket u għandek part leather, għandek it-trim hemmhekk fuq il-bieba bil-branding tal-FR u touches oħrajn li fuq ġewwa jagħtuha verament attitudni aggressiva u sportiva. Interessanti dan l-screen dominanti f'nofs id-dashboard li jisservi bħala media interface għall-infotainment system biss huwa intuitive. Kif tinnotaw inċaqla idejja viċin tiegħu u fil-fatt jinbidel l-screen. L-SC għandha xażi li huwa ħarira iqsar minn tal-Leon normali li jagħmlu xażi iktar dinamiku u ferm iktar responsive. Il-Magna hija 1.4 TSI, tiżviluppa 122 brake horsepower, accelerazzjoni minn 0 għal 100 km fis-siegħa 9.3 sekondi. Billi l-karozza hija l-FR għandek is-suspension tune jata għal sewqan sportiv. Apparti minn dan għandek il-mode button hawnhekk li minna tażel jekk trid issuq ekonomikament, normalment, jew kellha ħafna drabi sportivament. Għandek ukoll l-individual settings li minnhom tista' taġġastja l-steering, il-magna, anke l-air conditioning tpoġġih fuq economy mode biex joħodlok inqas mill-power. Għaliex is-Seat taf li min jitħajra din il-karozza ġeneralment tħobb styling sportiv, għandha numru ta' features interessanti, spoilers, rimijiet, eċċetra, oriġinali li wieħed jista' jagħżel biex jippersonalizza is-Seat tiegħu.